El cap nazionalista Bernard Grech complet attacca il programma tatel im ta' pajizna. Lissa anke spiċċa lejra tal-Europa, pajizi bħall-Austria jgħidu li Malta ħadet wisdozi. F'intervista mxandra fuq l-istazzjon tiegħu, Bernard Grech qal li mhux kuntent. Le, minix kontent. Il-kap nazjonalista għal dam meta pajizna u għal-iżjed pajiz fost l-istati membri tal-Unjoni Ewropea li tilaqqam nies u diġa laqqam bl-ewwel doża 17% tal-popolazzjoni u risaq lej ir-rata ta' 8% tal-popolazzjoni mlaqma kompletament. Quddiem dawn il-fatti miġbuda l-attenzjoni minn Norma Saliba li kienet qed tintervistah, Bernard Grech wera biċ-ċar kemm ma jġerraħx is-suċċess u ma jħux gost bl-affarijiet sbieħa l-pajjiżna. Sodisfatt biex pereżempju l-Organizzazzjoni Dinja tas-Saħħa qalet illi Malta hija eżemplarja li xi l-iktar pajjiż illi qed ikollu rata sostanzjalità tal-qim l-ewwel waħda. Meta noqogħdu nikkwotaw il-WHO noqogħdu nikkwotaw il-xaħat li jfaħħarna, taf xi tfisser dak, ifisser we are complacent. Il-kap tal-oppożizzjoni ġie mistoqsi wkoll sabiex isemmi l-esperti li qed ituh il-pariri dwar il-pandemija iżdu ma rridx jagħti ismijiet. Independenti. Għaliex huwa importanti ismijiet hawn, ismijiet jeżistu, hemm ħafna persuni li jkellmuna, hemm ħafna persuni li mhumiex qegħdin jiġu konsulta ma tarax mhux ħansemmi ismijiet minn hawnhekk. Fl-istess ġimgħa li l-gvern ħabbar miżuri sabiex irrażżan l-imxija, parir mill-awtoritajiet tas-saħħa, il-kap nazzjonalista beda jsemmi minn moħħu fl-elezzjoni flok fil-pandemija. Dil-ġimgħa kellna xi ħadd illi fuq Facebook tefa' post qal bħal da żmien sena konna wara l-perspex, bħal dan iż-żmien tmien snin konna wara l-perspex u jekk Alla jrid dal-waqt inkunu wara l-perspex biex noqogħdu nħabtu għall-elezzjoni ara fiex moħħhom tadaw. Din id-dikjerazzjoni fokret lill-bosta f'dak li kien qal il-kap nazzjonalista innifsu x-xahar li għadda. Aħna rridu li mill-aktar fis possibbli noħorġu fil-pandemija ħalli mmorru għall-elezzjoni!